Bħal kull sena fit-tieni ta' Novembru l-pajjiżi kollha tal-Commonwealth jingħaqdu flimkien sabiex ifakru l-memorja tal-vittmi kollha taż-żewġ gwerer dinjin, traġedji umani li b'kollox ħallew madwar 80 miljun persuna mejta. Il-maġġoranza tagħhom nies innoċenti li sfaw vittmi tat-terrur illi ħakem lid-dinja f'dawk iż-żminijiet. Propju feluq il-100 sena mill-bidu tal-ewwel gwerra dinjija, f'Malta jum it-tifkira beda b'marċ mill-banda tal-Forzi Armati ta' Malta minn triq ir-Repubblika għal Pjazza San Ġwan. Wara segwit qudiesa solenni fil-Konkatedral ta' San Ġwan ikkonċelebrata mill-Isqof Charles Scicluna. Preżenti kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, fosthom il-President tar-Repubblika, il-Prim Ministru, il-Prim Imħallef, l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti, il-Kap tal-Oppożizzjoni, ambaxxaturi u diversi mistiedna distinti. Fl-omelija tiegħu l-Isqof Scicluna elenka l-ħtieġa li niftakru fil-vittmi innoċenti tal-gwerra biex bekk ikollna l-kuraġġ li nelbu kull ma jista' jifridna fil-waqt li ma ninsewx dak li d-dinja għaddiet minnu. U appella sabiex Malta b'mod konkret tippromuovi l-familja vera tal-umanità fejn kulħadd jgħix fi slim mibni fuq it-toleranza u r-rispett reċiproku. Wara l-quddiesa l-awtoritajiet inġabru quddiem il-monument tal-gwerra fil-Furjana fejn poġġew kuruni bil-peprin f'ħoġor il-monument. Dan wara li jingħata s-salut mill-Gwardja tal-Unur. Iċ-ċerimonja kommemorattiva intemmet permezz ta' spezzjoni li l-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca għamlet lil veterani tal-gwerra.